Bl-appoġġ tal-Malta Freeport Corporation u r-regolatur għall-enerġija u s-servizzi tal-ilma, il-Gvern qed jerġa' joħroġ l-iskema ta' double glazing li se tinfetaħ esklusivament għal residenti ta' Birżebbuġa biex timmedika l-impatt ta' ħsejjes mill-operat tal-Freeport. Permezz din l-iskema, il-Gvern se jkun qiegħed jirrifondi 90% tal-ispiża tal-materjal u installazzjoni sa massimu ta' €2,000 ta' dawk ir-residenzi eżistenti li ibidlu l-aperturi tagħhom għal sistemi ta' double glazing jew triple glazing. L-ispejjeż eleġibbli jinkludu l-ammont tal-fatt tant ħabbar il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Din l-iskema tapplika għal dawk il-persuni li jqogħdu fil-proprjetajiet privati u residenzjali f'Birżebbuġa li jixtiequ jirrinnovaw l-aperturi eżistenti u jagħmlu l-aperturi bid-double glazing. Permezz ta' dan ir-residenti ma jkunux biss qed jimmitigaw mill-ħsejjes tal-operat tal-Freeport, iżda jkunu qed iżidu s-sostenibilità fil-proprjetà tagħhom billi jikkontrollaw it-temperatura fid-djarhom. Minn barra dan il-fattur importanti, il-Ministru Dalli spjegat kif din l-iskema tgħin ukoll residenti biex jinvestu f'aperturi sostenibbli biex bekk ukoll tikkontrolla it-temperatura tal-binja. Permezz din l-iskema ser ikun qiegħed jiġi indirizzat l-impatt tal-ħsejjes tal-operat tal-Freeport, però fl-istess ħin tkun qed tiġi indirizzata wkoll l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija. U allura nemmen l-iskema bħal din ser tkun qed tgħin lil-lokalità ta' Birżebbuġa anke biex inkomplu bit-tranzizzjoni tagħna bħala pajjiż lejn is-sostenibilità. Min-naħa tiegħu is-Sindku ta' Birżebbuġa Scott Camilleri saħal il-Kunsill jirrikonoxxi l-ħidma tal-Gvern biex ikomplu jiġu indirizzati il-piżijiet tal-industrija fuq il-lokalità ta' Birżebbuġa u saħaq ukoll il-Kunsill jirrikonoxxi l-ħidma li għaddejja attwalment fil-Port Ħieles fuq l-installazzjoni ta' shore to ship. Il-Ministru Xkembri qal li matul l-aħħar snin qed isiru diversi proġetti biex waqt li l-Freeport jibqa' port kummerċjali importanti fil-Mediterran jitnaqqas kemm jista' jkun l-impatt li dan għandu fuq residenti tal-madwar. Din inħabbru nerġgħu mill-ġdid l-iskema ta' double glazing li għat-tielet darba tkunu qed nallokaw b'kollox €1,100,000, iżda din id-darba qed nallokaw €300,000 u ħadkun miftuħa wkoll għar-residenti kollha ta' Birżebbuġa sabiex naraw li nkomplu nassistuhom li kemm jista' jkun nagħmluhom il-ħajja tagħhom iktar waħda komda. L-applikazzjonijiet għall-iskema se jibdew jintlaqgħu minn nhar it-Tnejn li ġej 27 ta' Mejju waqt li se tibqa' miftuħa sal-aħħar tas-sena jew sa meta jiġu assorbiti il-fondi.